ġiet inawgurata Multi-Sensory Room ġdida fl-Esplora li se tara ċentru interattiv ta' xjenza f'pajjiżna jkompli jsir wieħed iktar inklusiv u b'terapija l persuni b'abilitajiet differenti fosthom dawk fuq l-ispettru tal-awtiżmu. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha ġie inawgurat il-proċess ingħad kif l-Esplora diġà għandha numru ta' Autism Friendly Hours fix-xahar filwaqt li tissir Sunflower Lanyard Campaign. Dan ifisser li kull min jixtieq jitlob għal karta apposta li permezz tagħha l-ħaddiema tal-Esplora ikunu jistgħu jagħtu iżjed assistenza lil min ikun qed iżur il-post. Iċ-Chairperson tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija Jeffrey Pulicino Orlando spjega kif permezz ta' dan il-proġett fiċ-ċentru Esplora qed ikun verament attrezzat sabiex kull min iżuru ikun jista' jibbenefika mis-servizzi mogħtija. Il-Multi-Sensory Room tfal, żgħażagħ, anke adulti li għandhom sfidi partikolari kun jistgħu jabbitwaw ruhom għal kull ma jesperjenzaw fl-Esplora b'mod rilassanti, esperjenzi tactile, esperjenzi viżwali, anke l-esperjenza tax-xam, ħalli mbagħad meta joħorġu fil-bqija tal-kumpless ikunu jistgħu nerġgħu ngħidu d-gawdija tagħhom tkun iktar kompleta u jieħdu dak li jistgħu minn din l-esperjenza. Il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Mbonnici spjega kif proġetti bħal daw jassiguraw li l-innovazzjoni tkun miftuħa l kulħadd. Aħna ma rridu neskludu lil ħadd. Kulħadd huwa welcome illi jidħol fid-dinja tax-xjenza, tat-teknoloġija, tal-riċerka u l-innovazzjoni u għalhekk qed nagħmlu dawn l-istrutturi biex inkunu iktar friendly, iktar user friendly, iktar ikunu adattati għal kull min għandu abbiltajiet differenti sabiex jiġi hawnhekk u jgawdi mis-servizzi sbieħ ħafna li hawn.